Nar il-ġimgħa filgħodu kienu għaddejjin l-aħħar irtokki biex iktar tard tul il-jum jiftaħ uffiċjalment il-Casino fid-Dragonara, Casino li sar b'investiment ta' xar miljun euro u li jissew attrezzat bl-aqwa magni tal-logħob u kunċetti ġodda. Waqt li l-Ministru għall-Kompetittività Manwel Mallija żar il-preparamenti, intqal li l-ħidma fuq il-Casino ilha għaddejja xhur sħaħ. Id-Direttur għall-Iżvilupp ta' Negozji tal-kumpanija Dragonara Gaming Limited, Franco De Gabriele, stqar li saret ħafna riċerka b'mod li l-Casino ikun wieħed li jħabbata sew ma' casinos oħra fl-Ewropa. L-investiment sar fuq numru ta' fronti, fuq equipment, fuq sistemi, fuq redesign totali tal-floor, fuq bar ġdid fiċ-ċentru tal-floor tal-Casino, f'poker room ġdida illi qiegħda fuq il-parti esterna tal-palazz, f'private rooms ġodda għal VIPs u għal nies li jiġu minn barra li jkun jixtiequ private gaming u in ġenerali mbagħad biddilna id-dera kollha l-estetika kollha tal-Casino minn ġewwa. Il-kumpanija tħaddem 200 ruħ, 40% tal-impjiegi nħolqu kawża tal-investiment ġdid u sa tmiem is-sajf se joħloq mal-50 impjieg ieħor. L-investiment wassal għal disin kompletament ġdid tal-logħob, kamra ġdida fejn tintilab il-poker, iddisinjata b'mod li tista' tattira avvenimenti tal livell internazzjonali u sports lounge fost oħrajn. Il-mira hi li pajjiżna jsaħħaħ niċċa oħra turistika li jattira turisti li fil-vaganza tagħhom ifittxu esperjenza ta' Casino. L-investiment sar għax derinna illi s-suq l-ewwel nies huwa suq li huwa matur ħafna, suq li huwa saturat ukoll, allura huwa importanti illi mhux biss is-suq jikber b'mod naturali tiegħu, imma jkollok Casino ta' kwalità għolja ħafna illi tkun tista' timmarketjah barra minn Malta u nġibu nies minn barra minn Malta speċifikament biex jilagħbu. Dan hu t-tien investiment li għamlet id-Dragonara fil-Casino fi żmien 6 snin. L-aħħar investiment qed jimmira li jkompli jsaħħaħ ir-reputazzjoni ta' pajjiżna f'dan is-settur. Bħala Casino aħna minna ħafna riċerka, nafu il-proprjetajiet li hawn fl-Ewropa, nafu li huma dawk huma ewlenin. Dal-Casino nista' ngħidu l-ewwel Casino f'Malta li jikkumpara sew mal-aqwa proprjetajiet tal-Casino li hawn fl-Ewropa. Għal daqstant qed inkomplu npoġġu lil dan il-pajjiż, qed inkomplu npoġġu din il-proprjetà li qed diġà proprjetà stabbilita fil-qasam tal-Casinojiet fl-Ewropa, però tajnija issa il-livell ta' kwalità illi nistgħu verament nikkompetu ma' proprjetajiet barranin. Il-Ministru Manwel Mallija stqar li fl-isfond tal-andament ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna, l-industrija tal-gaming trid tibqa' ta' kontribut għat tkabbir ekonomiku u għalhekk li iżjed persuni għandhom jitħarġu f'qasam li jiġġenera 55 miljun euro fl-ekonomija Maltija.